Iż-żmien li ġej se jkun wieħed ta' riformi u bidliet u l-Partit Laburista se jibqa' jkun il-moviment tal-bidla. Fil-ġimgħa li mmarkat il-5 snin ta' Gvern Laburista mmexxi minn Joseph Muscat fit-tmum ta' pajjiżna, il-Prim Ministru mexxej Laburista ndirizza attività politika fiċ-Ċentru Laburista tar-Rabat Għawdex. Biex 5 snin minn meta l-poplu għażel jaqleb il-folja, il-Prim Ministru tkellem fi gżira li kienet għada u se tibqa' simbolu tal-aċċa l-bidla. Il-mexxej Laburista tkellem dwar il-vjaġġ li forma l-aħħar 5 snin li matulhom twettqu bidliet li waslu lil poplu biex jerġa' jikkonferma l-fiduċja tiegħu fil-ħidma ta' dan il-gvern. Vjaġġ illi għandu skop. U l-iskop huwa li dan il-pajjiż mi wieħed illi kien jikkuntenta ruħu bl-affarijiet medjokri ngħidin. Illum il-ġurnata huwa pajjiż li mhux aħna ngħidu ma jgħid ħadd ieħor huwa fost l-aqwa fl-Ewropa u qegħdin f'dan il-vjaġġ biex dal-pajjiż tagħna nagħmluh lejra tad-dinja. Dr. Muscat fakkar fl-4 prinċipji li fuqhom huwa msejjes il-moviment immexxi minnu: il-mobilità soċjali, il-ġustizzja soċjali, l-ugwaljanza u l-għaqda nazzjonali. Prinċipji li kienu se jibqgħu il-mappa u l-kumpass morali tal-Partit Laburista. Il-mexxej Laburista ħa li l-follam daqsa li nġabret biex tisimgħu lura 5 snin, meta kien fl-ewwel sigħa tiegħu bħala Prim Ministru beda jirċievi messaġġi bil-problemi. Problemi li għalihom dejjem instabu soluzzjonijiet u ra kif għamel biex dawwarhom f'opportunitajiet. U għaldaqstant b'dik l-enerġija u anki strateġija f'kull deċiżjoni li ttieħdet, il-poplu żera żerija ta' fiduċja fil-Partit Laburista. U meta n-nies raw dik l-enerġija li aħna mhux niġu hawnhekk u noqogħdu niġġustifikaw il-problemi, ngħidulkom ara x'ħallewna ta' qabilna. Qatt smajtuna noqogħdu ngħidu hekk x'ħallewna ta' qabilna, ngħidulkom wara li nkunu solvejna il-problema illi ħallewna ta' qabilna. Il-Prim Ministru spjega li dak madwar il-Partit Laburista huwa l-moviment li jista' jibqa' jmexxi għaliex għandu l-aktar żewġ elementi importanti: il-ħolqien tal-ġid u tqassim tiegħu. Innota iżda kif iż-żmien li ġej huwa dak li jrid joħodna fit-tielet dimensjoni. Min kapaċi jbiddel. U kif aħna l-għażla awtomatika għal ħolqien tal-ġid. Kif aħna l-għażla awtomatika għat tqassim tal-ġid. Aħna rridu nkunu l-għażla awtomatika għal bidla. L-għażla awtomatika ta' min kapaċi jbiddel il-pajjiż u tweġiba trid tkun il-Gvern Laburista kapaċi jbiddel il-pajjiż dan il-moviment. Joseph Muscat stenna li Gvern Laburista jrid ikun dak li mit-sena oħra jitnaqqax ismu fl-istorja bħala l-gvern li wettaq bidliet li bidlu s-soċjetà. Qal li jissaw għal-moment meta l-pajjiż għandu qafas sod b'ekonomija fl-isfond li qed tisbuq kull aspettattiva. Dan iżda jista' jsir biss pajjiż maqut. Aħna gvern wieħed, moviment wieħed, maqut. U għalhekk nistgħu ngħidu lill-poplu kif aħna maqudin aħna bħala gvern, kif aħna maqudin aħna bħala moviment, il-pajjiż iridu nfittxu li nkomplu naqduh ħalli verament inlestu għall ġenerazzjoni li jmiss.